Fil-pjazza ta' Ħalluqa il-aħjar post biex wieħed isegwi l-ispettaklu annwali imħejji mill-kumpless tan-nar ta' Sant'Andrija fih dan is-Soċjetà Filarmonika l-Unjoni. Dejjem Sajla, membru tal-kumpless, spjega li n-nar se jkun qed jitla' minn 4 żoni differenti iżda kollha bl-angolu li jiffavorixxi lil pjazza tar-Raħal. Aħna bħala għaqda tankburin bija l-ħaġa li mill-pjazza tar-Raħal in-nar jista' jitgawda, ġifieri dak li jkun ġie għall-festa joqgħod fil-pjazza jista' jgawdi l-element tal-festa qed jara l-brijju, qed jara l-armar, qed jgawdi l-knisja u fl-istess ħin qed jara n-nar ukoll. Evidenti n-namra tiegħu fajneħ u jwieġeb dwar kemm spettaklu bħal dan jieħu ħin lilu u lil sħabu. Tkun ġofi kif l-ispettaklu li joħroġ meta jmur kollox kif kun tixtieq hija xi ħaġa ma tistax tiddiskrivija, ġifieri xi ħaġa tħossha li qed tagħti spettaklu, in-nies qed igawdu, ġifieri kważi tagħmilha tieħu pjaċir inti imma biex tagħti pjaċir il ħadd ieħor ukoll. Damien spjega li fl-ispettaklu tas-Sibt se jkun hemm total ta' aktar minn 500 murtal, fosthom aktar minn 400 ballun tas-6 pulsieri, 16 tas-16 il-pulsier, 35 tal-10 pulsieri, aktar minn 80 ta' 8 pulsieri u ballun ta' 35 pulsier. Sa dan it-tant Damien wieġeb ukoll għal kritika ta' xi wħud dwar il-qawwa tal-bomba meta jinħaraq in-nar, partikolarment filgħodu. Iżda spjega pereżempju li tradizzjoni tal-bomba tal-murtal bdiet snin ilu meta kienu jaħsbu li aktar ma tkun qawwija l-bomba, aktar ikunu qed ibedu lil xi spirtu ħażin mill-lokalità. Anke jekk taħraq ballun kbir, xort għandek il-ħoss ta' ekwivalenti ta' bomba, ġifieri ma tistax telimina dak il-ħoss qawwi u mbagħad biex tara l-kuluri sbuħija tal-kuluri, ġifieri x'in jinħaraq ballun, in-nies jgħidulek spettaklu da. Però mbagħad jinjoraw il-ħoss tal-bomb. L-ispettaklu tan-nar f'Ħalluqa se jinżamm is-Sibt li ġej fil-għaxija u kulħadd u missieden jattendi.